A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, church trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Il-koll nixtiequ l-ferħ lil xulxin. Imma llum fl-Evanġelju ħan nisimgħu fuq għena partikolari, l-għena li aħna msejħin infittxu. Għena li ma jirbħilha xejn, jekk verament għandna f'qalbna lil Ġesu. Walek fil-bidu tal-Quddisja nitolbu maħfra lil Alla, forsi ta' dawk il-momenti fejn niġru wara pjaċir, wara ferħ falz, ma nfittxux l-għena vera li ġejja minn Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin
u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Lek nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla, inti tajtna l-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bittieba lejn uliet eżiż tiegħek biex daw kollha li jemmnu fik Kristu ikunu ħilsa tassew u jiksbu l-wir ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, dwar dawk li mhumiex miż-żewġin ma għandi ebda praċett mill-mulej. Iżda nagħtikom parir bħala wieħed li għal ħnina tal-mulej u bniedem ta' fiduċja. Jidher li mela li minħabba t-taħbit tal-lum ikun sewwa l dak li jkun jekk jibqa' kif inhu. Inti marbut ma' mara, tfittix li tinħall. Maħlul minn mara, tfittix mara. Imma wkoll jekk miżżewweġ la tidnibx. Anqas jekk xebba tiżżewweġ ma tidnibx. Nies bħal dawn ikollhom it-taħbit tal-ħajja u jien irrid kieku neħliskom minnu. Dan ngħidilkom ħuti. Iż-żmien qsar. Ħajkunu mela dawk li għandhom mara bħalli kieku ma għandhomx. Dawk li jibku bħalli kieku ma jibkux. Dawk li jifirħu bħalli kieku ma jifirħux. Dawk li jixtru bħalli kieku ma għandhom xejn. Dawk li jgawdu d-dinja bħalli kieku ma jgawduwiex. Għax is-sura ta' d-dinja għad tgħaddi. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajjer lill-Alla. Sarm responsorjali isma binti ħares u għati widen. Flimkien, isma binti ħares u għati widen. Isma binti ħares u għati widen. Insa l-ġensek u l-dar missierek. Jitaxxa is-sultan biġmielek. U int għaxu sidek għatih qima. Flimkien, isma binti ħares u għati widen. Kolla ġmiel binti s-sultan bil-ġawar. Min suġ bid-deb il-bisa. Anti s-sultan jaħduha biex bejbiet waraja. It-tfajliet li jiena tawla bisħaba. Flimkien, isma binti ħares u għati widen. Jittieħdu bajat ta' ferħu għena. Jidħlu fil-palazz tas-sultan. Flok missirijitek jilħqu ulidek. Int tqedhom kapijiet fuq l-art kollha. Flimkien, isma binti ħares u għati widen. Ifirħu u waqbżu bil-ferħ jgħid il-mulej, għax araw, ħlaskom kbir ikun fis-sema. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu refa' jnejh lejn id-dixxipli tiegħu u qal: Ħenjin intom il-foqra għax tagħkom hija s-saltna talla. Ħenjin intom li għalissa bil-ġuħ għax għad tkunu imxebbajn. Ħenjin intom li għalissa tibku għax għad titennew. Ħenjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtawkom minn magħhom, jajrukom u jwarbu isimkom bħalli kieku kien xi ħaġa ħażina. Dakinhar li jiġrilkom hekk, ifirħu u waqbżu bil-ferħ għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema.
L-istess għamlu mis-sirrijietom lill-profeti. Imma ħażin għalikom intom l-onja għax il-faraġġ tagħkom ħadtuh. Ħażin għalikom intom li għalissa mxebbajn għax qed tkunu bil-ġuħ. Ħażin għalikom intom li għalissa titku għax qed tnewħu u tibku. Ħażin għalikom meta kulħadd isemmikom fil-ġid għax l-istess għamlu mis-sirrijietom lill-profeti folozz. Il-kelma tal-mulej it-tifħir lila Kristu. L-lum fl-Evanġelju nafu għandna il-Beatitudnijiet, jew parti minnhom kif jagħti jenna Luqa. Imma donnu minn barra jidhru li Ġesu qisu qed jistedinna għal ħajja miżera. Għal ħajja mimlija faqar, mimlija telf, għal ħajja mimlija forsi nuqqas ta' ferħ, forsi nuqqas ta' għena, kif ninterpretaw ħahna. U lura jistuqna il-fatt li kull vers jibda bil-kelma ħenjien. U ninnutaw li Ġesu ma jgħidx ħajkunu ħenjien, jew xi darba jkunu ħenjien, imma jgħid ħenjien minn issa. Ara li żgur li biex nifhmu din is-silta rridu nifhmuha mill-lenti tal-fidi. M'hemmx mod ieħor. Ġifieri persuna li m'għandux din il-fidi, iva, dak li Ġesu qed jipproponi hawnhekk jidher li hija ħajja miżera. Mela xi jagħmel sens fid-dawl tal-fidi? ċoe kif jagħmlu sens dan li qed jissuġġerilna Ġesu? Ġesu hawnhekk ma jissuġġerix faqar vojt. Għaliex il-fqir huwa dak li jaraf, li mnikket, dak li mhux imxebba, ċoe dak li hu bil-ġuħ, dak li bħalissa tiġi persegwitat, jaraf illi Ġesu biss jista' jkun il-milja tiegħu. U xejn f'din id-dinja ma jissodisfani. Aw allura x'inhuma l-Beatitudnijiet? Il-Beatitudnijiet huwa li l-ankra tiegħi ma nniżżilix f'din id-dinja. Jew iktar minn hekk, illi jiena dejjem nixtieq li jkolli iktar lil Ġesu f'qalbi. U allura b'dan il-mod xejn ma jissodisfani, xejn ma jħallih jimlili qalbi, xejn ma ħallih isir il-kollox għalija. Ħlief ir-relazzjoni tiegħi ma' Ġesu li dejjem nixxenna għal iktar. U allura minnu fqir materjalment forsi għandu ċans iktar jesperjenza dejn. Jiena u inti għandna stedina mallum fl-Evanġelju illi narfu illi x'qed ikunu l-motivazzjonijiet tal-ħajja tiegħi. Li jiena nimla qalbi bil-ġid tad-dinja bl-akkwisti personali, bis-suċċessi. Dawk ukoll ħajmorru u xi mumentu jew ieħor xorta ħan nispiċċa fqir. Jew qed naraf nimla lil qalb tiegħi b'dak li jibqa'. U x'inhu dak li jibqa'? Dak li ninata. Dak li nxerret l-imħabba ta' Ġesu madwari. Il-mument li nagħmel hekk, il-mument li nħalli din l-istess imħabba ta' Ġesu nxerreda madwari, naraf li jiena veru. Nesperjenza minn issa stess. Nagħmlu dak li qed jistedinna Ġesu biex nagħmlu. Nitolbu lil Alla biex aħna nfittxu din il-għena. L-għena li tiġi mill-lotja, mill-imħabba li Ġesu jaqsam għalija u li jien lest naqsamha mal-oħrajn. Fidi waħda f'Ġesu Kristu ejja issa nresqu t-talbiet tagħna. Tolbuk mulej tieqaf mal-Knisja tiegħek. Papa Franġisku, l-isqfijiet, daw kollha li għandhom xi rwol ta' servizz ta' għotja fil-Knisja sabiex jagħmlu dan fuq il-kelma tiegħek. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji kollha, mod partikolari għall-ġenituri jinsara, sabiex jarfu l-missjoni nobli li għandhom li jgħaddu l-valuri tagħhom il-uliedhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li jaħdmu fil-kamp mal-foqra,
ma dawk kollha li jaħdmu ma li b'xi mod jew ieħor għandhom bżonn uman f'din id-dinja. Iqaf magħhom mulej u għinhom biex jagħmlu veru karità li tibda minnek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għalina l-kol mulej. Sabiex narfu nfittxu verament lena li ġejja minnek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li naqsithom il-paċi lena fil-ħajja tagħhom. Għal dawk kollha li qegħdin isofru n-niket, is-solitudni li qtieħ il-qalb sabiex jarfu mulej jistrieħu fil-preżenza tiegħek f'ħajjethom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li huma l-bot minnek. Għal dawk li qataw qalbhom fit-triq tal-fidi sabiex jarfu l-istedina li inti kontinwament tagħmlilhom biex jersqu lejk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nkomplu nġeddu mulej it-talba tagħna għal aktar vokazzjonijiet sabiex iż-żgħażagħ tal-lum jarfu s-sejħat li inti qed tagħmlilhom għal ħajja reliġjuża, għas-saċerdozzju, għaż-żwieġ nisrani. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fl-aħħar nett mulej nitolbuk għal morda kollha. Għal dawk kollha li talbuna biex inresquhom lejk f'talbna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. San Pawli llum fl-ewwel qari ħeġġiġna biex infittxu u nitħabtu għal dak li jibqa' dejjem. Inti l-istess tagħmel magħna mulej fl-Evanġelju meta tistedinna biex infittxu lena il-veru għena li ġejja minnek u mhux il-ferħ falz li tista' tagħtina d-dinja. Għallimna mulej biex aħna nimxu fit-triqatek. Għallimna biex infittxu lena tiegħek. Dan nitolbuh bi Kristu Sidina. Amen. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla, minnek ġej is-slim tagħna u rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek. U li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis. Bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajjer lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq ta' sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox huwa tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk issa ma jżidlek xejn lilek fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir nfaħruk u ntennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Mbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija qaddes.
Għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem, id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħabati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Kol wara l-ikla ħal kalċi, ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol. Ġdan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni. Irroddu lek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u nitolbuk tħenna lina l-koll għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġin imqazza l-Om Talla Marija, raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom nifaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La daħalniex fit-ġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu. Li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. U għatija slim l-għaqda li inti trid fiha. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi il-xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien il-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi.
Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi Sinjur Alla. U aħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej, inti titma' lill-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' doni hekk kbar mogħtija lilna minn ibnek l-Ażiż. Aħna nimxu l-qoddim, sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu. U li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom, Miegħek ukoll. imbierku l-mulej, Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Minn żmien il-Covid ngħidla fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom.
Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta, illi minna kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġin jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesenna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irwaħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern
u l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja ta' Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Is-siena li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, Kif kien mill-bidu, issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u ġenna l-irwaħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna, li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, lisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-ruħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw u nikkontemplaw fir-reba misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet mtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna, li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrina dnubietna, ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irwaħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata, is-Santissima Trinità Reġina tas-sema u tal-art. Mistierna, li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li jisma' talb tagħna. Ġisu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġisu tiegħi jaħfrilna d-nbiet neħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwaħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tama tagħna. Slima lik, lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nikbu nolfqu f'dan l-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħilwa u Verġni Marija, tlob għalina qaddisa Umm Alla biex ikun jisfaqilna dak li wedna Kristu. L-intenzjoni tal-Papa. Mistierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Umm Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlob għalina.
Amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavori, itlob għalina, dar ta' d-deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. ħen għalina, Tlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meqlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Rażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mixxina fit-triq tal-ħajja. Għandna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastjan, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazzju Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi ta' Alla, itolbu l-Alla lina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina blajeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla. Imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-demm mażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-santismu sagrament tal-artat. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierek għall-kbir Alla Marija Santissima. Imbierek għall-imqazza Immakolata Kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbierek San Ġusepp arus kassismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.